Bonġu, emme qomt. Dan emme Merill li għadu ċkejken ħafna kif qed tara bħalek, mhux hekk? Iva kemm se tajjat emme, issa tiġi l-mama, issa tara. Il-mama ta' emme mhix il-bot, daqs tiġi tagħtih jiekol. Iva, emmi, ara ġejja. Grazzi mama. Mela nsejta grazzi emme. Jam qareb li int. Illum jum kbir għal-emme għax illum se jaqbeż barra mill-bejta tiegħu għall-ewwel darba. Hux vera? Isa emme, tibża xejn. Isa, ftit ieħor. Wieħed, tnejn, qabeż. Imma se trid ittir emme? Se tibqa' nieżel? Emme, tridx ngħidlek x'nagħmlu. Tridx ninżlu fuq dik is-siġra li hemm waħda. Hemmhekk, qed tara? Emme, kollox sew? Qed tismani? Emme, trid toqgħod attent. Ma tistax tiġri wisq għax qed tara x'jiġrilek imbagħad. Dawk karozzi. Ibżax, mhux se jagħmlulek xejn. Ma jfissirx li ma toqgħodx attent meta tkun ħdehom. Malajr itajruk inkella u fuq din il-gżira fejn int hawn ħafna karozzi. Tibżax minna emme, għax din ħabiba. Hello, dan emme, u emme jrid jilab miegħek. Xi tgħid? Emme ferħan ħafna li jagħmel ħabiba ġdida, jisimha Elle. Emme u Elle se jsiru ħbieb kbar. Żgur, żgur, żgur. Sar il-ħin biex emme jmur lura d-dar tiegħu. Issa tara kif terġgħu tiltaqgħu. Grazzi tal-li labt ma' emme. Se tgħidilha grazzi emme. Saħħa Elle. Attenta għax hawn ħafna karozzi.